Gaddafi qed jipproponi li jibnu sejfa l-Islam jieħu l-pajjiż taħt idejha l-perjodu tranzitorju. Qed jingħad li Ben Gaddafi għamel din il-proposta lill-qawwiet tal-Punent fosthom l-Istati Uniti u r-Renju Unit bil-patt li dawn waqfu l-offensiva tagħhom. Fl-aħħar sigħat il-forzi ta' Gaddafi reġgħu attakkaw Misrata. Kelli mar-rebelli deskriva l-proposta bħala manuvra politika li huma mhux lesti jipparteċipaw fiha. L-offensiva f'Misrata qed titwettaq minkejja li aktar qabel viċin bażi tal-ajru fl-istess belt, ajruplani tal-gwerra Franċiżi erdu 5 ajruplani tal-gwerra u 2 helikopters tal-forzi ta' Gaddafi. Franza hija waħda mill-pajjiżi li qed jieħdu sehem fl-operazzjoni militari biex tipproteġi lin-nies ċivili mill-attakki tal-forzi ta' Gaddafi. Il-koalizzjoni qed takkuża lill-forzi ta' Gaddafi li qed joqtlu n-nies ċivili u jpoġġu l-katavri tagħhom fil-postijiet li qed tattakka l-koalizzjoni. Fl-indirizz ta' kull ġimgħa l-President Amerikan Barack Obama qal li l-missjoni militari fil-Libja qed tħalli l-frott.